Il-kap nazzjonalista Bernard Grech kompla jiddubita mis-surveys li jsiru minn gazzetti indipendenti u anke spiċċa jattakkhom. F'intervista mal-professur Andrew Azzopardi fuq 103 FM, il-kap tal-oppożizzjoni kien mistoqsi fuq is-surveys u pront wieġeb li r-referi huwa mixtri u m'hemmx fairness. Dan għalkemm imbagħad qal li qed jagħmel xi avvanzi anki jekk issa ilu jnaqqas. U dan għandu r-referi miftiem mat-tim liħor. Tajjeb għandu s-supporters kollha mixtrijin mit-tim liħor. Għandu l-advertisements fil-ground tajjeb u dak li għajjat biex jisejjeħ il-mużika fil-ground tajjeb ikun ukoll mixtri min-naħa l-oħra. All right? U nitlef il-logħba. Nitlefta bil-players. Nitlef bil-players il-logħba u l-players id-dawar kemm id-dawar it-tejb kemm it-tejjeb tista' timprovja l-prestazzjoni imma jekk ir-realtà tibqa' li fil-logħba m'hemmx fairness, allura ma noqogħdux nilludu ruħna illi ħajkun hemm xi avvanzi straordinarji, però avvanzi qed ikun hemm. Fl-istess ġimgħa li Bernard Grech għalek, id-deputat nazzjonalista Herman Schiavone ammetta ma' One News li hija l-elezzjoni ġenerali fix-xhur li ġejjin li qed iżżomm lil Partit Nazzjonalista milli tneħħi lil Grech minn kap. Il-ċirkustanzi ta' dakinhar għallum huma qatt ma jkunu l-istess. Inbidel hawnhekk inbidel iż-żmien fil-leġislatura. If anything goes. Intant fil-programm li xandar is-sibt, meta mistoqsi dwar il-pożizzjonijiet kontrastanti li ħafu il-liġi dwar l-użu responsabbli tal-kannabis, Bernard Grech wieġeb hekk. Il-Partit Nazzjonalista kena diskussjoni fuq il-kannabis. Is-sinti qed tgħidli għaliex donnu jiena daqqa qedtek u mbagħad imxejna ma' ieħor. Ewwel ħaġa konna qegħdin fi stadju ta' konsultazzjoni fejn aħna konna qegħdin. Ma domtu ħafna ġejjin. U jiena ma jimpurtax. U jekk hemm bżonna kellna bżonn indumu iżjed. Fil-programm Grech ammetta li kellu l-pożizzjoni tiegħu dwar il-liġi tal-kannabis li iżda kien kostret tibiddilha għax il-grupp parlamentari tiegħu dawk li poġġew kap imponewlu x'għandu jagħmel u talbuh jitlobhom il-permess qabel jerġa' jitkellem. Issa bla dubji nkelli l-opinjoni tiegħi. Fl-intervista mbagħad il-kap tal-oppożizzjoni kompla bl-attakk tiegħu fuq l-Speaker tal-Parlament u ma jeskludix li jagħmel bojkot iżda saħaq ukoll li mnalla hemmu. Sew qed jgħid Bernard Grech u għall-grazzja tal-lajva għaw Bernard Grech li qiegħed jitkellem.